Grazie, Sur President. Insellem lil dawk kollha li qegħdin isegwu dan id-dibattitu u biex inserraħ ras xi persuni li ħasbu li x-xemx telgħat fi 13 ta' Marzu ta' 2013, nixtieq infakkarhom illi s-sistema solari bdiet tiġi ffurmata xi 4.6 biljun sena ilu u allura ħadd ma jista' jgħid illi x-xemx telgħat fl-2013 imma din bdiet tiġi ffurmata 4.6 biljun sena ilu. U nixtieq u rrid ngħid il-verità wkoll li din m'għandix il-patent fuqha imma kien il-ħabib tiegħi Deo de Battista illi tani il-ġranet ta' meta x-xemx ġiet iffurmata. Onorevoli, kompaċenzja, li ma kontx kos debejt, għax qed narhom Viċenzo Galia u nor. Bla dubju. Jekk jogħġobkom. Sur President, bla dubju illi sar ħafna tajjeb minn kull gvern f'dan il-pajjiż u bla dubju illi jekk aħna rridu nirrispettaw lilna nfusna, rridu nsaħħu fejn qiegħed u fejn kien isir tajjeb wkoll imma rrid ikolna l-kuraġġ illi fejn naħsbu li nistgħu nagħmlu aħjar inbidlu u nagħmlu aħjar. Jiena kien hemm okkażjonijiet fejn tkellimt fuq diversi sitwazzjonijiet illi aħna biddinna kemm inna f'din il-leġislatura u iva fejn naħsbu illi hu tajjeb irridu nkomplu insostnuh fejn naħsbu li kien isir tajjeb irridu nkomplu b'dik il-prattika għaliex aħna nemmnu li bħala pajjiż żgħir m'għandniex għalfejn dejjem nippruvaw, laqas għandna għalfejn nippruvaw, nivvintaw ir-rota aħna imma aħna rridu nkomplu nibnu fejn kien qiegħed isir tajjeb u kien hemm ħafna qosma illi kienu qegħdin isiru tajjeb ma nidħolx f'dan il-qasam għaliex mhuwiex is-suġġett tal-lum, imma bla dubju ta' xejn il-qasam tas-saħħa għandna ħafna professjonisti, nurses, tobba, paramediċi, fis-servizzi għandna ħafna nies illi professjonalment jagħtu kull ma jistgħu, jagħmlu ħilithom kollha biex jagħtu servizz tajjeb. U fit-teaching, it-teachers, il-pulizija, l-armata, hemm ħafna qosma. U allura hemmhekk ukoll fejn kien isir tajjeb irridu nkomplu naħdmu fuqu u fejn jidrinna fejn nemmnu li nistgħu nagħmlu aħjar irrid ikollna l-kuraġġ illi nbidlu u nagħmlu aħjar minn dak illi kien qiegħed isir. Sur President, illum qegħdin nitkellmu fuq struttura oħra importanti għaliex il-soċjetà tagħna aħna Malta, Malta hija pajjiżna u kull struttura li għandna f'dan il-pajjiż irridu intuha l-għodda biex tagħti servizz, l-aqwa servizz liċ-ċittadini tagħna. U allura dan l-abbozz tal-liġi msejjaħ l-att tal-2014 huwa dwar l-awtorità tal-standards tal-ħersin, illi qiegħed jiġi imressaq għal diversi raġunijiet. Aħna nemmnu, kif diġat, illi minn dejjem kull bniedem professjonali kien jagħmel ħiltu kollha biex jagħti l-aħjar servizz possibbli fil-qasam tiegħu, imma anki fejn kien sejjer tajjeb, irridu li jkun hemm awtorità, ikun hemm struttura li lil dan l-individwu tkun tista' tgħinu, tkun tista' tigwidah, tkun tista' turih x'inhu mistenni minnu u wkoll min qiegħed jieħu dak is-servizz ikun jista' jingħata d-drittijiet, ikun jista' jingħata gwida ta' xu u x'jistenna mingħand dak illi ikun qiegħed jipprovdilu dak is-servizz. U allura għal ħafna raġunijiet li għandna biex din l-awtorità tal-standards tiġi imwafqa, nixtieq nibda nsemmi xi wħud minnhom illi mbagħad naf ċert li l-Ministru Farrugia sa jkompli jelabora u jsemmi b'mod holistiku għaliex din hija liġi illi ju bħala Ministeru qiegħed jippilotizza u qiegħed jimbotta biex tidħol fis-seħħ, imma jien mill-lenti tiegħi, mill-lenti żgħira tiegħi, nemmen li din hija awtorità
li importanti u hija bżonn juża u kif se ngħid f'dan intervent qasir li għandi fil-soċjetà tal-lum hija bżonn juża illi jkollna din l-awtorità li qegħdin nitkellmu fuqha u qegħdin nimbuttaw il-qudiem sabiex noħolquha. Hija importanti su President illi jkun hemm regolarizzazzjoni tas-servizzi għall-ħarsin soċjali mod hija kemm mis-settur privat kif ukoll mis-settur pubbliku li kull individwu li jkun qiegħed jeħtieġ dawn is-servizzi. Għaliex? Għax inti d-double standards aħna ma ndaħluhomx fl-awtoritajiet, aħna rridu standard wieħed għal kulħadd. Inħallu lil ħadd ieħor juża double standards imma meta jidħlu standards fl-awtorità dawn iridu jkunu japplikaw kemm għas-settur privat kif ukoll għas-settur pubbliku. U allura dawk il-persuni illi ikollhom il-ħtieġa li jagħmlu użu minn daw is-servizzi, persuni illi jkollhom imġieba ta' addictive behavior, persuni illi jkunu għandhom bżonn ta' għajnuna barra mid-dar. Persuni illi jkunu bi bżonnijiet speċjali, illi jkunu għaddejjin minn servizzi ta' respite, jew inkella servizzi ta' day centers. Dawn il-persuni kollha ikollhom l-istess trattament, ikollhom l-istess struttura, ikollhom l-istess awtorità li qiegħda tħares li dak li għaddu minnu fil-privat ħajgħaddu minnu wkoll jekk daw jingħataw l-għajnuna fis-settur pubbliku. U allura hemmhekk jinħolqu l-standards fejn persuni irrelevanti jekk din tkunx qiegħda tieħu is-servizz mill-privat jew is-servizz provdut mill-gvern din ħadd tieħu l-istess kwalità ta' standards ta' servizz għaliex l-standards jirrikjedu illi minn qiegħed jipprovdi dak is-servizz jagħti l-istess kwalità ta' standards irrelevanti mill-liema outlet ċittadin f'din il-kategorija ikun qiegħed jiklob għas-servizz. Ukoll, Su President, hija importanti li tinħoloq din l-awtorità dwar l-standards ta' ħarsin u ovvjament li jiġu stipulati l-istrutturi tagħha, id-mirijiet u l-funzjonijiet tagħha. Għaliex ħalli jkun hemm gwida, ħalli min ikun qiegħed imexxi din l-awtorità ikun jaf x'qegħdin jippretendu minnu u wkoll ikun jaf il-limitazzjonijiet tiegħu x'inhuma. Tajjeb illi inti ikollok gwida meta tkun qiegħed tmexxi għax tkun taf il-parametri ta' dak illi qiegħed tmexxi u b'dak illi qegħdin nagħmlu llum qegħdin noħolqu din l-awtorità imma wkoll qegħdin nagħtu il-parametri li din l-awtorità trid taħdem fihom. Id-mirijiet u l-funzjonijiet tagħha u s-setat illi għandha. Għaliex? Għaliex ukoll din hija importanti illi tkun taf fejn tista' tasal, sa fejn tista' tasal, x'inhu qiegħed jiġi mistendi minnha. Jekk din hija żona li mhux hi għandha il-poter illi tmexxi fuqha, allura dik l-erja tkun ta' awtorità oħra, dik l-erja tkun ta' entità oħra u din l-awtorità ma jkollha l-ebda dritt, ma jkollha l-ebda seta li tagħmel funzjoni fuqha. Imma f'dik l-erja fejn hi responsabbli, fejn hi għandha tieħu ħsieb, trid tieħu ħsieb. Fil-preżent, Su President, daw l-istandards jaqgħu taħt il-kompetenza tad-Dipartiment tal-istandards tal-ħarsin soċjali. Id-direttur ta' dan id-Dipartiment qiegħed jaqdi wkoll il-funzjoni tal-awtorità ċentrali li kellha tiġi stabbilita. U allura id-distinzjoni bejniethom fit-teorija hija waħda ċara. Id-Dipartiment jistabbilixxi standards fil-ħarsin soċjali fil-waqt li l-awtorità ċentrali taqdi funzjoni relatati ma' child adoption u ma' child sewwa. Fil-prattika però
din id-distinzjoni ma jiex waħda daqshekk ċara minħabba l-fatt li l-istess persuna taqdi ż-żewġ roli. Jiġifieri r-rol ta' dipartiment u r-rol tal-awtorità ċentrali. Issa aħna qegħdin ngħidu le għandu jkun hemm żewġ bodies illi qegħdin jaqdu żewġ funzjonijiet differenti biex aħna allura dawn iż-żewġ istituzzjonijiet ikunu jistgħu jagħtu benefiċċju lil min kien qiegħed juża minn dawn is-servizzi għaliex nemmen bisħieħ li huwa il-persuna li rikorri għandaw l-istituzzjonijiet li jista' jbagħti minħabba dan in-nuqqas, minħabba illi daw iż-żewġ entitajiet jaqgħu f'kappell ta' persuna waħda. U allura jekk qegħdin ngħidu li jekk ikollok żewġ entitajiet illi jistgħu jaħdmu separatament minn xulxin, però jistgħu jgħinu lil xulxin huwa ħafna aħjar minn dak illi qiegħed isir preżentement minħabba li dan huwa l-persuna waħda illi qiegħda tieħu ħsieb illi tagħmel kollox. U allura b'dak illi qegħdin nipproponu nemmnu illi meta jkun hemm distinzjoni ċara ta' dipartiment ċentrali kif ukoll tal-awtorità illi qegħdin nitkellmu fuqha din tista' tagħti iktar saħħa u allura iktar saħħa liċ-ċittadin illi kif diġà semmejt jaqgħu f'dawk il-kategoriji ta' nies illi se jagħmlu użu minn dan is-servizz u dawn jistgħu allura jingħataw servizz aħjar. Raġuni oħra sur President għaliex għandna nivvotaw favur dan l-abbozz tal-liġi għaliex għandna nivvotaw biex l-awtorità tal-standards għall-ħersin tiġi fisseħ hija minħabba li se jsir delinjazzjoni ċara bejn iż-żewġ istituzzjonijiet imsemmija. Dipartiment se jingħata status ta' awtorità li minn barra li se jkun tista' tirregola s-settur għall-ħersin soċjali billi tfassal standards kif diġà tkellimna fuqu, standards importanti, standards meħtieġa, standards li mbagħad irridu inħarsu lejhom u nsegwu se tkun tista' wkoll tenforza dawn l-standards permezz ta' metodi għodda ġodda mutija lil din l-awtorità. Fil-preżent, sur President, id-dipartiment m'għandux daw it-tip ta' poteri. U għalhekk jinsaf diffikultà kbira sabiex jaċċerta ruħu li s-service providers qegħdin jipprovdu s-servizz xieraq skont l-standards maħruġa mill-istess dipartiment. Id-dipartiment, pereżempju, ma jistax jimponi pieni fil-konfront ta' dawk is-service providers li jidrila li ma jkunux qegħdin jagħtu s-servizz adekwat. Għalhekk issa permezz ta' dan l-abbozz li qegħdin nitkellmu fuqu llum ser inkunu ratifikajna anki dawn in-nuqqasijiet illi preżentament għandna fis-sistema preżenti u minħabba l-fatt illi l-awtorità li qegħdin nitkellmu fuqha se tingħata il-poteri kemm poteri regolatorji kif ukoll oħrajn relatati ma' infurzar tal-istandards u għalhekk din hija importanti sur President għaliex permezz ta' dak illi qegħdin ngħidu llum sa jkollna sitwazzjoni fejn ikollna l-għodda neċessarja biex aħna nkunu nistgħu nilħqu l-standards li nixtiequ sa jkollna l-għodda neċessarja sabiex nkunu nistgħu nagħtu l-aħjar servizz għaliex l-istess awtorità illi qegħdin nitkellmu fuqha sa jkollha l-għodda f'idejha sa jkollha l-għodda neċessarja illi hi tara li dak illi tixtieq illi jingħata fl-aħħar mill-aħħar jingħata lill-user. U wkoll, sur President, nixtiequ illi din l-awtorità u dan l-abbozz ta' standards ta' ħarsien jidħol fis-seħħ sabiex tiġi regolarizzata
ix-xogħol li jsir mill-care workers. Nafu illi ħafna care workers huma dedikati, nafu li ħafna care workers jagħtu livell għoli ta' xogħol, ta' ħidma, ta' standards fix-xogħol tagħhom jagħmluh b'imħabba kbira, jagħmluh mill-qalb. Jagħmluh għax huma trenjati, jagħmluh b'mod professjonali, jagħmluh għax iħossu li għandhom ikunu ta' servizz għal ħadd ieħor, però wkoll ma jħalli da kollu ma jagħtix għodda biex sallum naraw li dak kollu li qed isir huwa skont dak kollu li hu miklub mill-individwi. Tajjeb li ngħidu sallum m'għandniex liġi speċifika li tirregolarizza dan ix-xogħol. Dan għaliex dan ix-xogħol huwa wieħed verament importanti, partikolarment minħabba l-fatt li dawn il-ħaddiema jittrattaw ma' persuni meqjusa vulnerabbli. Aħna m'aħniex ngħidu bl-ebda mod, anzi ħampoġġiha b'dan mod. Aħna napprezzaw immens ix-xogħol kbir li jagħmlu l-care workers, napprezzaw immens ix-xogħol li jagħmlu il-care workers f'dan il-qasam nafu li ħafna minnhom joħduh b'missjoni imma nemnu illi jekk ikun hemm regolarizzar allura kulħadd jista' jilab sejf. Dan l-abbozz ta' liġi se jirrikonoxxi b'mod xieraq ix-xogħol siewi li jsir mill-care workers. Imma se nirregolarizzaw ukoll ix-xogħol tagħhom billi l-awtorità ser iżomm reġistru tal-care workers u allura ħadd ma jista' jilaba ta' care worker jekk mhuwiex care worker di ssir fil-professjonijiet kollha. Inti ma tistax tagħmilha ta' tabib jekk m'intix tabib, ma tistax tagħmilha ta' nurse jekk m'intix nurse, ma tistax tagħmilha ta' spiżjar, ta' perit, fl-ebda professjoni u għaw ukoll sa jkollna dan ir-reġistru fejn il-care workers ikunu jistgħu jiġu rikonoxxuti għal mod ta' xogħol siewi li huma qegħdin jagħmlu u wkoll ikunu reġistrati ħalli kulħadd ikun jaf illi s-sinjura jew is-sinjur jagħmel xogħol ta' care workers u allura dan ir-reġistru huwa utli sabiex dan il-care workers ikunu jistgħu jitniżlu hemmhekk u jkunu wkoll qegħdin rikonoxxuti b'mod uffiċjali. Minn barrek l-awtorità se tiffissa dawk l-standards li jixraq xirqa illi dawn ukoll fix-xogħol ta' care worker jistgħu jinbidlu minn żmien għal żmien. U allura se jiżguraw lill-klijenti illi jagħmlu użu minn dan is-servizz illi jirċievu l-aħjar servizz li jirċievu l-aħjar servizz minn għand dawn in-nies għaliex l-standards illi dawn in-nies ikun mistenni minnhom huwa standards illi jistgħu jinbidlu, jistgħu jitjiebu fil-livell tagħhom, jistgħu jitjiebu fil-kwalità tagħhom minħabba l-fatt illi ix-xogħol li huma jagħtu ikun jista' jiġi regolarizzat minn dan il-post fejn iżommu reġistru tagħhom u allura dawna ikunu wkoll jistgħu jitkellmu fuq kwalità ta' xogħol illi il-care workers jagħtu. Sur President, nemmen bisħieħ li llum irid ikollna awtoritajiet b'saħħithom fis-soċjetà illi qiegħda tinbidel. Kif qal l-onorevoli sieħbi il-perit ċensu Galia, aħna dejjem hemm minnha fil-fatt illi kemm jista' jkun il-familja intuha rol importanti u in-nies daw li huma wkoll fosthom dawn in-nies bid-diżabilità, in-nies illi jkollhom bżonn out of home care, dawk li għandhom addictive behavior, kemm jista' jkun isibu is-support tal-familja tagħhom. U aħna imma nafu illi il-familja inbiglet mill-mod tradizzjonali ta' kif kienet għal snin sħaħ fejn kellek pattern
illi raġel joħroċ għax-xogħol u n-nanna tgħix mal-mara u t-tfal ġodar u dik it-tip ta' familja mbiglet u l-mara u sew għamlet illum il-ġurnata tfittex karriera u allura n-nanniet illi għandhom bżonniet tagħhom. Il-nanniet li qegħdin jgħixu iktar, il-nanniet li qed jgħixu iktar b'saħħithom u aħna kien nixtiequ il-nanniet jgħixu iktar u jgħixu iktar b'saħħithom u jibqgħu attivi fil-komunità. U allura kellek bżonnijiet u għandna bżonnijiet ġodda fis-soċjetà tagħna. U għalhekk għandna bżonn awtoritajiet b'saħħithom, għalhekk għandna bżonn awtoritajiet ġodda, għodda ġdida illi tirregolarizza l-istandards ta' ħarsien. Għaliex hemm needs ġodda, hemm bżonnijiet ġodda. Fejn qabel kellek sitwazzjoni illi inti stajt isserraħ moħħok li tfal ta' tfal ħaj jitrabbew man-nanna u mal-om, illum l-om ħarġet taħdem, in-nanna għandha ħajjita għadha b'saħħitha. Għandha enerġija għadha tixtieq tibqa' tgawdi l-ħajja u sewwa jagħmlu u aħna hekk irriduhom. U allura daw kollha ħalqu demands ġodda. U aħna għalhekk qegħdin su President illum bl-iktar mod responsabbli nimbuttaw il qudiem din l-awtorità tal-standards għax nemmnu illi la s-soċjetà tagħna qiegħda tirrikjedi minna li noħolqu awtoritajiet ġodda biex nagħtu serħan il-moħħ kemm lill-users kif ukoll lil dawk li qegħdin jagħtu s-servizz l-aħjar servizz possibbli, aħna rridu nqumu għall-okkażjoni u verament allura nagħtu din l-għodda. So, President, kif għadt aħna ma nagħtux darna lil dak li qiegħed jiġri madwarna. Dan il-gvern għandu rekord li veru forsi m'għandix taqsam ma' din l-awtorità, però ħloqna għalkemm m'għandhom x'jaqsmu dal-awtorità, però biex nuru kemm verament irridu niddiljaw mas-sitwazzjoni preżenti bl-iktar mod serju u bl-iktar mod modern u bl-iktar mod utli li ngħinu li s-soċjetà tagħna tkompli mixha il qudiem għandna rekord fejn dan il-gvern fi tliet snin imbotta l qudiem il-child care b'xejn biex dawk it-tfal illi kollhom il-ġenituri tagħhom iridu joħorġu jaħdmu ikunu jistgħu ħalluhom ma' xi ħadd professjonali għamilna l-breakfast club ukoll għal dawn it-tfal imma wkoll qegħdin nieħdu b'serjetà kbira s-sitwazzjoni tal-anzjani tagħna illi llum di xi ħaġa żgħira parentesi żgħira imma rrid ngħidha biex aħna ma naħsbux illi maħniex nagħtu każ dak li qiegħed jiġri fis-soċjetà tagħna llum għaddejjin minn żmien fejn issejjaħ mad-dinja kollha the age of the aging. Fejn l-ikbar porzjon tal-poplu tagħna bl-iktar ammont ta' żmien qiegħed jgħix iktar fit-tul. U aħna hekk irridu illi l-anzjani tagħna jibqgħu jgawdu ħajjithom b'saħħithom kemm jista' jkun għall-ikbar tul ta' żmien. U fejn qabel konna nitkellmu l-average age expectations kienet ta' 70 u ta' 75. Illum alla jbir jekk wasalna fi-stat illi għandek l-average age expectations ta' 83 u ta' 85. U qegħdin jgħidu li t-tfal li ħajtwieldu llum ħajjgħixu sa 100. Jiġifieri d-dinja qiegħda tinbidel. U dak li qabel konna ngħidulhom anzjani llum ukoll hemmhekk qegħdin naqsmuhom f'old old u f'young old u l-bżonnijiet ta' old old huma differenti minn bżonnijiet ta' young old. U allura kif qegħdin naraw l-affarijiet qegħdin jinbiglu u aħna rridu nagħtu l-għodda neċessarja. So, President, l-għodda neċessarja hija permezz ta' dawn l-awtoritajiet illi qegħdin nitkellmu fuqhom. L-awtoritajiet illi qegħdin nitkellmu fuqhom u daw l-awtoritajiet illi qegħdin nitkellmu fuqhom huma importanti fl-oqsma li din l-awtorità għandha l-qasam tad-diżabilità fejn użgur li huma importanti għalina daw it-tfal, użgur li huma importanti għalina dawn in-nies, użgur illi aħna nagħmlu kollox biex nagħtu servizz tajjeb, nagħmlu l-aqwa ħarsien biex il dawn in-nies bi bżonnijiet speċjali ikollhom l-aqwa ħarsien u ħadd ma jabbuża minnhom. Ukoll nagħmlu l-awtorità biex min jagħti s-servizz ikun jaf il-parametri tiegħu fejn huma. U fuq da qegħdin nitkellmu llum. Dini il-liġi il-latt tal-2014, dini l-autorità tal-standards għal-ħarsin għax aħna jippurtana minn kull sezzjoni tas-soċjetà tagħna. Anki mill-care workers li ħajkuna qegħdin jagħtu da' servizz.
U aħna rridu illi tedħol din lat tal-2014 biex tiġi regolarizzat ix-xogħol li jsir minn dawn il-care workers ħalli huma wkoll ikunu jistgħu jaħdmu b'moħħhom mistrieħ li ħajkunu protetti fix-xogħol li qegħdin jagħmlu. Imma wkoll il-care workers ikunu jistgħu jaħdmu ma' xi kumpanija. U din lat se tintroduċi sistema tal-liċenzjar fis-sens li kull min kun qiegħed joffri dan is-servizz ta' wens soċjali jew ikun interessat li joffri dan is-servizz għandu japplika mal-awtorità għall-liċenzja tiegħu u għandu japplika mal-awtorità biex ikun jista' jopera. U din hi s-serjetà. Ma jistax inti kollok erba jiġu jqumu hekk one fine day jgħidu issa aħna ħanibdew noffru daw is-servizzi u mbagħad ikollok daw il-persuni li fajnejna huma vulnerabbli li fajnejna jistgħu jiġu abbużati mhix qed ngħid li jsirek għal ħares qatt isirek imma rridu nassiguraw li min joffri s-servizzi tagħhom ikun ta' kwalità għolja. Min joffri s-servizzi tagħhom ikun qiegħed miexi skont dak li aħna s-soċjetà Maltija titlob minnu li għandu jimxi fuqhom. U għalhekk qegħdin niddiskutu, jiena nieħu pjaċir niġi hawnhekk nisma' diversi opinjonijiet differenti u hawnhekk f'din id-dar tad-demokrazija fejn kulħadd jiġi u jitkellem u jesprimi l-opinjoni tiegħu miħsibijiet tiegħu u mill-mod kif hu jaħseb li għandhom l-aħjar isiru l-affarijiet, u mbagħad b'mod demokratiku niddeċiedu x'ikun l-aħjar għall-pajjiżna u dak illi aħna nemmnu illi huwa l-aħjar għall-pajjiżna aħna nagħmluh. Su President, jiena nemmen illi din hija awtorità illi fil-ġranet tal-lum għandna bżonna, din hija awtorità illi fil-ġranet tal-lum hija meħtieġa, din hija awtorità illi fil-ġranet tal-lum jekk bis-serjetà rridu nagħtu l-aħjar servizz u servizz għoli, servizz ta' kwalità, servizz li jixraq. Wara kollox għall-flus li qegħdin nonfqu. Għaliex dan ma jsirx b'xejn. Hija t-taxpayer fejn jidħol is-servizz pubbliku illi jħallas minn flusu biex jagħti dan is-servizz liċ-ċittadini tagħna u allura aħna rridu nkunu il-persuni illi niggarantixxu aħna rridu nkunu il-persuni illi inserħu ras in-nies li l-flus li qegħdin jiġbru f'taxxi, li l-flus li qegħdin joħorġu mit-taxxi tagħhom qegħdin nagħmlu l-aħjar użu minnhom, qegħdin nagħmlu l-aħjar servizzi minnhom u l-aħjar użu minnhom u l-aħjar servizzi minnhom trid mhux bil-paroli. Għax bil-paroli tista' tgħid li trid, bil-paroli tista' tpalla ħafna, bil-paroli tista' ddum għaddej u tgħid nixtieq nagħmel hekk u nixtieq nagħmel hekk u tajjeb li jsir hekk u tieqaf hemm. Imma n-nies jafu illi bil-paroli tgħid li trid, imma bil-fatti irid ikollok lodda, trid taħseb għall-lodda, trid taħseb għall-istituzzjonijiet, trid taħseb b'mod intelligenti għall-awtoritajiet kif qegħdin nitkellmu fuqha illum, ħalli dak il-xewqa tagħna nkunu nistgħu fil-fatti indaħluhom fi-standards ħalli min qiegħed jieħu dak is-servizz jieħu l-aħjar servizz possibbli u min qiegħed jipprovdi dak is-servizz ikun marbut illi jipprovdi dak is-servizz għax fl-aħħar mill-aħħar din l-awtorità tista' tgħidlu grazzi ħafna inti tajtek il-liċenzja, inti għad li ħadd tleħħaq u ħatati dawn is-servizzi imma ma konċ kapaċi it-twassal għal dak is-servizz u jien ħan uħoglok il-liċenzja lura. U ħafna drabi meta nitkellmu fuq nies b'disabilità, out of home care, addictive behavior, dawn huma nies li l-inqas li għandhom riżorsi, dawn huma nies li l-inqas ħafna drabi li jagħmlu storbju, dawn huma nies li jaċċettaw kollox. U allura bil-fors irid tkun hemm xi ħadd ieħor li ara li min qiegħed jieħu u jagħti servizz lilhom qiegħed fil-fatt jagħti dak is-servizz skont dak li hu meħtieġ minnu, skont dak li hu miktub minnu, skont dak illi hu intrabat illi jagħti. U naħseb su President li da kollu li qegħdin nitkellmu fuqu ħajagħmel ħafna ġid lis-soċjetà Maltija u jiena nawgura. Nawgura li ministri oħrajn jikkupjaw lill-Ministru Farrugia u fejn hemm bżonn awtoritajiet
Fejn hemm bżonn awtoritajiet dwar il-ħarsin tal-anzjani, fejn hemm bżonn awtoritajiet dwar il-ħarsin tat-tfal, jikkupjaw lill-Ministru Farrugia f'din l-awtorità u jekk hemm bżonn iva jikkupjaw dan il-mudell biex jagħmluh tagħhom ħalli nassiguraw li l-standards fis-servizzi li nataw f'dan is-settur ikunu wkoll ikkupjati fis-standards oħrajn, f'setturi oħrajn, f'servizzi oħrajn illi jipprovdi l-Gvern u jipprovdi l-privat. Grazzi, Su President.